Mela, għanna maħna l-bilin u t-tejt nizzewċtim hoħu għara treġer hand app. Tajib li forsi għan nispiegaw naqra fil-qasir il-konċet xinu, kif qed tintuża t-teknoloġija biex dak li kun qed jasala l-qatweġiba biex isolvi treġer hand. L-idea hija li l-mobile qed il-ħin kollu jaqbad mal-GPS, mas-satellita biex ikun jaf fejn qiegħed. Jaf fejn għandu jmur, allura qed inies waqt li qed iduru u qed ifittxu klu partikolari, fil-moment li jaslu viċin ta' dik il-klu, il-mobile ħajfhom li waslu u sabu il-klu li kellhom ifittxu. Development apparti għajnajdu il-bini tal-app kienu ħafna testing wara, ġifiri hawnhekk fix-xita, fil-għaxijiet, induru biex naraw li qed taħdem. Dilli nisa qed tara n-nies qegħdin jagħmlu l-actual challenge. Taħseb li kont daqsxejn kattiv ċertu mistoqsijiet li għażilt? Mistoqsijiet għażilnihom flimkien, però naħseb kienu feru kollox hekk għax il-premjiet huma sbieħ għadak li jkun irid jsisti wkoll biex. L-idea hija li jistgħu jduru minn posta l-ieħor tal-belt jistaqsu n-nies u flimkien ma' minnha għaddej jistgħu wkoll isolvu dal-problemi flimkien. Ninsabu eċitati ħafna palissa sejjer kollox so. Diġà għandna team li qiegħed l-ewwel b'xi 13-il sekonda u fuqhom konna nkwetati naqra mit-temp imma grazzja tagħna kollox żamm, kuntenti ħafna bl-andament. Tirrifreshja daqsxejn l-istorja u hekk. Ma nidali out of fitness. Sabiħa, tagħmel ħiltek imma għax hekk kun se tiġi biex nimxi bil-mod. Jekk titu ma l-ewwel waħda, jekk titu l-ewwel permit taħdem għalih mhux hekk. Ħadna gost ukoll nagħmlu għax tiskoprina Albert u tenduna bin-nies se tiħarsu lek jidwi dawn x'inhuma jawn. Ngħidlek il-verità, konna qegħdin naħsbu frigal għall-mobile, jiġifieri forsi it might be the right occasion. Good luck. Thank you. L-għanna maħna team li rnexxu li jagħmilha fl-inqas ħin li huwa ta' 9 minuti 25 sekonda. Kif kienet l-esperjenza? Sabiħa ħafna imma jgħid ħafna. Bla nifsa. Kif kienet l-attività tiġri bil-mobile issa fil-post imbagħad jimmarka dak mill-ewwel u hekk. Kienet vera interessanti il-biċċa kif kienet. Ħadna ħafna gost nagħmluha dan iċ-challenge għax bis-saħħa tal-Vodafone għamilna esperjenza ġdida issa.